Il-fiduċja naħdmu għaliha mhux niksbuha bid-dritt divin, permezz tal-viżjonijiet, il-policies u kif jiġu indirizzati r-realtajiet u l-isfidi fis-soċjetà. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista mal-Malta Daily, fejn stqar kif bħala gvern iridu jibqgħu iħossu il-polz tal-poplu. Jien ma nħossniex li jien intitolat li nerġa' niġi mislu fil-fiduċja bħala Prim Ministru b'xi dritt divin, kif forsi qiegħed iħoss ħadd ieħor, għaliex meta inti tagħmel statement bħal dak ifisser illi fi żmien xahar tkun akkwistajt id-dritt divin illi tingħata issir Prim Ministru mingħajr ma dek offrejt kontribut lil pajjiż. Jiena ngħid illi x'għamilna f'dawn l-aħħar snin, il-poplu ħajjagħmel l-evalwazzjoni tiegħu. Hemm affarijiet li saru tajjeb ħafna, hemm affarijiet li setgħu saru differenti, hemm affarijiet li setgħu saru aħjar. U għalhekk illi qasnejt illi għax għamilna u għaddejna l-pajis minn tant sfidi pandemija, żewġ gwerer, sfida tal-inflazzjoni, kriżi tal-enerġija, għasnejt li jien intitolat għal fiduċja tal-poplu għax irnexxilna nimmanuvraw b'suċċess tant kriżijiet, il-poplu jrid jagħmel il-ġudizzju tiegħu. Brabta mal-Labour Migration Policy il-Prim Ministru tkellem dwar il-bżonn ta' tfassil tal-Labour Migration Policy fejn brabta magħha kien hemm qatt ta' żjarat min-naħa tal-Gvern. Hawn huwa stqar li hemm istanzi ta' nuqqas ta' ħaddiema, iżda dawn il-ħaddiema għandhom jiġu meta jkunu meħtieġa biss. Dr. Abela tkellem dwar kif min jiġi ospitat biex jaħdem irridu nagħtuh il-jeddijiet. Minkejja dan mhuwiex aċċettabbli li jiġi persuna minn barra mill-pajjiż b'imġiba li dar-ras fejn jikser il-liġi u għalhekk kien hemm 350 deportazzjoni. Le, mhux aċċettabbli skużi li jiġi barrani jekk huwiex turist, jekk huwiex ħaddiem. Li jidħol ġewwa pajjiżna u jagħmel ċerta imġiba li ddarras is-soċjetà tagħna. Sa Awwissu ta' dis-sena kellna 350 deportazzjoni ftit tingħad fuq barra, 350 persuna li kissru l-liġijiet tal-pajjiż barranin keċċejnihom. M'hemmx kelma oħra li tuża l-kelma deportazzjoni. U din issir b'mod kostanti mill-Ministeru tal-Intern, Forzi tal-Ordni, il-Pulizija. U dak il-metodu rridu nibqgħu nużaw. Min huwa mistieden biex jaħdem ġewwa pajjiżna ikun milquh, nżommulu d-dinjeta tiegħu għax fl-aħħar mill-aħħar qed nitkellmu fuq umani bħalek u bħali, imma mbagħad min jikser il-liġi ma jippretendix li nibqgħu nospitaw ġewwa pajjiżna. Spjegaw wkoll kif se jkun hemm skwadra speċjalizzata għal postijiet turistiċi, iffokata fuq areas b'aktar konċentrazzjoni ta' persuni fosthom turisti sabiex il-pajjiż ikun aktar sigur.